Maqodin flimkien naħdmu biex nagħtu lil pajjiżna il-futur li jixtieq. It-tfittxija l-verità se tissokta, se nibqgħu niżiraw it-tama għall-verità, se nibqgħu ninsistu li ssir ġustizzja, se nibqgħu naħdmu biex Malta tagħna dan il-poplu jieħu dak li hu bid-tiegħu bid-dritt. Sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'attività politika organizzata l-ħadd filgħodu f'Birkirkara fejn ħeġġeġ lil poplu Malti Wawċi sabiex jagħmel kuraġġ minkejja l-iskandli u turbulenzi li fnew lill-gvern fl-aħħar xhur. Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jisma' jiddiskuti u jfassal politika li verament tpoġġi lil ħaddiem fiċ-ċentru, politika illi l-familji jeħtieġu. Fost oħrajn appella lill-gvern tal-Labor sabiex ma jibqax jintaxxa żieda tal-kola għaliex kulħadd ħaqqu ħajja aħjar. Għadna qegħdin nagħmlu pressjoni biex iż-żieda tal-kola ma tkunx intaxxata mill-gvern. Iż-żieda li qed itik li mallem privat tiegħek. Għax għandek bżonn żieda minħabba l-oli tal-ħajja. Il-gvern inaqqarlek minna għax m'għandux le ruħ soċjali. Inaqqarlek minna u jintaxxejlek. Aħna qegħdin ngħidu le. Dan m'għandux isir. Fil-waqt li appella sabiex jiġi nfassal Fond Nazzjonali favur l-imprendituri Maltin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li ħajja aħjar f'pajjiżna tfisser aktar postijiet miftuħa, aktar infrastruttura meħtieġa li sservi tajjeb għaż-żieda drastika fil-popolazzjoni, opportunitajiet ta' studju u xogħol għaż-żgħażagħ illi tiġi indirizzata l-problema qawwija tal-iskartu ta' traffiku u li jsir investiment fil-qasam tas-saħħa u sostenn lin-negozji. Minflok iżda il-gvern tal-Labor qed jispiċċa jattakka lill-imprendituri Maltin Wawċin. Ħaddieħor inħalluh jattakka lin-negozjanti. Imma aħna niddefenduhom. Għaliex l-imprenditur Malti, in-negozji tagħna, ħafna minnhom negozji tal-familja. Dawn kienu għadhom u jibqgħu is-sinsla tal-ekonomija tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħa illi il-politika tal-partit hija waħda illi tindirizza kemm il-pjan fit-tul għaliex hu flimkien mad-deputati tiegħu jafu fejn iridu jieħdu lill-pajjiż. Aħna rridu pjan fit-tul, però wkoll pjan immedjat u pjan medium term. Nafu fejn irrieħdu nieħdu lill-pajjiżna u nafu kif nistgħu ntejbu l-ħajja tal-poplu Malti u Wawċi kollu. Stant, Bernard Grech sostna il mal-Partit Nazzjonalista jirbħu Malta Għawdex, jirbħu l-interessi tal-familji, tal-ħaddiema, taż-żgħażagħ u ta' min verament iġib lill-pajjiż l-ewwel qabel kollox. Meta jirbaħ il-Partit Nazzjonalista tirbaħ Malta u Għawdex, jirbaħ il-poplu Malti u Wawċi kollu u hekk ikollna ħajja aħjar f'pajjiżna. Francesco Catania, għall-News.